In-nefqa fil-pensjonijiet għas-sena d-dieħla se tiżdied bi 80 miljun euro skont dak imħabbar fil-baġit għas-sena d-dieħla għal nefqa totali li tisboq il-biljun u 100 miljun euro. Dan ġie spjegat f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministeru għall-Politika Soċjali fejn intqal kif iż-żieda fil-pensjonijiet għas-sena d-dieħla hija l-akbar waħda li qatt ingħatat u disa' żieda konsekuttiva. Fil-fatt, minn Jannar li ġej, aktar minn 100,000 pensjonant tal-irtirar, romol dawk tal-invalidità u dawk bil-pensjoni tal se jiżdiedu 15 euro fil-ġimgħa, inkluż l-aġġustament għall-għoli tal-ħajja, ekwivalenti għal 780 euro fis-sena. Din ma kienitx l-unika miżura li kellu dan il-budget għal pensjonanti. Fl-istess budget ġew introdotti numru ta' miżuri intiżi biex jindirizzaw diversi anomaliji. Madwar 7,000 armel jew armla se jieħdu żieda addizzjonali ta' euro 65 ċentesmu fil-ġimgħa apparti l-15 euro. Miżuri oħra jinkludu aġġustament ieħor fil-bonus għall-għoli tal-ħajja li jfisser kif id-differenza bejn l-ogħla u l-inqas rata ta' pensjoni tkompli tonqos kull sena. Fil-fatt din id-differenza fir-rata niżlet minn 12 euro 80 ċentesmu fl-2021 għal 8 euro 36 ċentesmu s-sena d-dieħla. L-eżenzjoni tat-taxxa wkoll żdiedet għal 60% tal-pensjoni li ma jiġix ikkalkulat bħala dħul għal fini ta' taxxa. Il-budget għas-sena d-dieħla indirizza wkoll id-differenza li ddaħlet taħt amministrazzjoni nazzjonalista li kienet qasmet lil pensjonanti f'żewġ kategoriji, dawk li twildu qabel l-1962 u dawk li twildu wara. Dan kien ifisser li dawk li twildu qabel l-ewwel ta' Jannar tal-1962 kienu suġġetti biex jieħdu żiediet inqas mill-grupp ieħor tal-pensjonanti. Is-Segretarju Permanenti Mark Mussu spjega li issa din l-anomalija qed tiġi indirizzata. Bil-miżura li tħabbret ħanassiguraw li dan ma jiġrix u allura mis-sena d-dieħla l-qudiem il-pensjonanti kollha jibqgħu jieħdu l-istess ammont ta' żiediet fil-pensjoni tagħhom. It-tieni miżura tikkonċerna il-ceiling tal-persuni li twildu qabel 1962 u dawk li twildu wara ħajkun qed isir aġġustament hemmhekk sabiex id-divarju li hemm illum jibda jitnaqqas gradwalment biex eventwalment jiġu indaqs. Il-pensjoni tas-servizz li jaħduha ma' 6,000 persuna wkoll se tkun qed tiżdied b'200 euro oħra. Miżura ġdida l-pensjonanti tas-servizz li ma jaħdmux u m'għandhomx benefiċċji soċjali se jibdew jirċievu bonus addizzjonali għall-għoli tal-ħajja ekwivalenti għal żieda sħiħa tal-għoli tal-ħajja. Dan il-budget kompla jinċentiva lil pensjonanti li jkomplu jaħdmu wara l-età tal-irtirar. Dawk li jaħdmu sena iżjed wara li jkunu intitolati għal pensjoni tal-irtirar se jkollhom żieda addizzjonali ta' 6.5% li tibqa' tiżdied għal kull sena żejda. Fil-massima tagħha din iż-żieda titla' sa 29%. F'miżura oħra dawk li ma jikkwalifikawx għal pensjoni se jkunu intitolati għal bonus b'żieda ta' 50 euro. Jekk wieħed ikun ħallas bejn sena u 4 snin bolol, dan il-bonus jitla minn 450 euro għal 500 euro. Min ikun ħallas bejn 5 snin u 9 snin bolol, il-bonus jitla għal 600 euro minn 550 euro fis-sena. Min din il-miżura se jgawdu ma' 16,000 anzjan u anzjana. L-aħħar miżura brabta mal-pensjonijiet wesset l-eliġibilità għal krediti ta' trobbija anki għal dawk il-ġenituri li qabel bnew familja qatt ma kienu daħlu fid-dinja tax-xogħol. Meta dan kien japplika biss għal dawk li kienu preżenti fid-dinja tax-xogħol waqfu u reġgħu daħlu. Il-Ministru politikament responsabbli mill-pensjonijiet Michael Falzon ikkuntrasta l-politika tal-Gvern Laburista mal-aġir ta' diversi amministrazzjonijiet nazzjonalisti li kienu friżaw il-pensjonijiet. Naħseb il-pensjonanti jitkellmu aħjar minni għamlu 22 sena l-pensjonanti ma rawx żieda ta' ċentesmu wieħed fil-pensjoni. Kienu jieħdu biss l-għoli tal-ħajja u kien hemm żmien li laqqas kienu jtuwilhom kollha. X'differenza llum? Differenzi llum qed jaraw l-ikbar żieda li qatt kien hemm fil-pensjonijiet għal 9 snin wara l-oħra irnexxielna nżidu l-pensjoni u fuq kollox qed jgħixu livell ta' ħajja aħjar. Verament nemmnu li Malta hija Malta ġusta u l-pensjonanti għandhom jingħataw l-importanza li jxirilhom.